kif intom tfal? Mis-Sonja raġat magħkom ħalli flimkien bħas-soltu nkomplu naqraw xi ħsejjes, kliem kif ukoll sentenzi bil-Malti. Infakkarkom illi jekk idejkom hemm xi ħadd kbir tant aħjar ħalli jkun jista' jara li qegħdin taqraw sew. Mela, ħanibdew bil-ħsejjes tfal. Proset tfal, għax bil-Malti dik ngħidula tajjeb ħafna tfal, għax bil-Malti ngħidula Isaħi, kemm araftuha tajjeb, tafu li bil-Malti z għandha tikka fuq rasa. Issa, nibdew l-ewwel pass bħas-soltu tfal. Il-kliem. Jiena ngħid il-ħsejjes u l-kelma u intom tirrepetu eżatt warajja. Duq. Daq. Qal. Uża. Żar. Zu. It-tieni pass tfal. Jiena se ngħid il-ħsejjes, intom se tgħidu l-ħsejjes miegħi, imma l-kelma se nħalliha f'idejkom ukoll. It-tielet pass, jien mhux se ngħid xejn, kull mhux se nagħmel nippunta lejn il-ħsejjes, intom se tgħidu l-ħsejjes u se taqraw il-kelma. Ejja ngħaddu għall-kliem tfal. Infakkarkom li l-aħħar tnejn se jkunu tas-set li għamilna d-darba l-oħra ta' set 1.5. Proset tas-sew tfal. Ejja ngħaddu għas-sentenzi. Kemm ħadd pjaċir tfal illum, darb'oħra se narġa' nkun magħkom sa dak it-tant. Saħħa tfal!